Daħlet l-ewwel li ma ġara ġi l-assistent direttur ħadilna l-mobiles u l-basktijiet, u mbagħad daħlet hi għaltilna ħanurikom min ġa simkarwana llum. Jekk toħorġu xi kelma minn hawn ġew tbattuha qaris. Teddidna li aħna m'aħna xejn, laqqas officer in charge intom mintom, laqqas intom bis-sem niżlin, intom mintomx xi primi donni, werwirtu l-anzjani imħabba il-petizzjoni li għamilna għax qalet li marru anzjani jikbu għanda li ma jafux għal xiex iffirmaw, jekk għandna xi kuntratt bħal speċi ta' testament li id-day center ħaljulna nannu noħduhula u morru ibilaw dak ir-remittar li rremettejtu. Kollega tiegħi marret biex tirrispondija u qaltilha jaqafhem u anke għajtitilha bisimha, qaltilha għax il-kummissarju tal-pulizija wara l-bib inġibulek, qaltilha ara l-oħra kif qed tkellimni u għamlet għalija. Qaltilha iqaf qed ngħidlek, iqaf għax għand il-kummissarju tal-pulizija issa nieħduk. Werritna, da mhux ħaġir ta' onorevoli hu. Stħajjilna qegħdin il-Libja? Għadni werra sal-lum jien. Sal-lum għadni werra.